Il-ġimgħa l-ewwel ta' Lulju, il-festa tal-Bejatu Nazio Falzon, patrun tal-avukati, membri tas-servizzi u studenti universitarji. Nilqakom għall-Quddisa Rożarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi mill-Knisja tal-Patrijiet Franġiskani Minuri ta' Ġieżu fil-Belt Valletta, fejn hawnhekk hu midfun il-Bejatu Nazio Falzon fil-qabar tal-familja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Semmilkom il-Knisja ta' Ġieżu, il-Belt Valletta. Illum qed niċċelebraw il-Bejatu Nazio Falzon, propju f'talijiet tiegħu qegħdin f'din il-Knisja fejn hawn devozzjoni partikolari minn dan il-Bejatu Malti u niċċelebraw bil-ferħ filwaqt li nitolbu l-mulej nkunu ispirati mill-ħajja tiegħu, speċjalment mill-ħeġġa tiegħu biex iwassal l-Evanġelju. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, intajtna lil Bejatu Nazju bħala katekist ħabriki fil-Knisja tiegħek. Għammeli bil-għajnuna tat-talb tiegħu għalina, aħna dejjem nitħarġu fit-tagħlim nisrani biex insiru nafuk dejjem aktar u nikbru fl-imħabba tiegħek. Bibni Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, kunu għaqlin u meqjusin biex tagħtu ruħkom għat-talb. Fuq kollox ħajkolkom imħabba sħiħa lejn xulxin, għax l-imħabba tagħti kotra ta' dnubiet. Ilqgħu il xulxin bla tgergir. Kull wieħed minnkom jgħix skont id-don li rċieva u jinqeda bih għal ġid tal-oħrajn. Hekk tkunu amministraturi tajbin tal-grazzja ta' Alla li ta' ħafna xorta. Jekk xi ħadd għandu d-don tal-kelma, jippriedka l-kliem ta' Alla. Jekk xi ħadd għandu d-don tal-ministeru, iħadmu bis-seta li Alla tah. U hekk f'kollox ikun glorifikat Alla b'Ġesu Kristu, li tiegħu mal-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Taraw
taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Ngħidu flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u ġibni, minn kull biża' tiegħi, ħelisni. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħarsu lejhu jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tisħtu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-anġlu tal-mulej jassess madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej ħin il-bniedem li jistken fih. Flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżaw mill-mulej għad-disin tiegħu, xejn ma jonqsu min jibża minnu. Is-setana jiftaqru jibatu l-ġuħ, min ifittex lill-mulej xejn ma jkun jonqsu. Flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jimxi warajja jkollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Eluq tal-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien il-11 disċiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawħ inxteħtu qudiemu għalkemm xi ħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom lili ingħatat kull seta' fis-sema u fl-art. Murru mela għamlu disċipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu u għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U ara jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Il-kelma tal-mulej. Nazju Falzon kellu ħeġġa kbira biex iwassal l-Evanġelju u biex jgħallem il-fidi kattolika. U qiegħed il-ħafna talenti tiegħu u l-preparazzjoni intellettwali tiegħu għas-servizz tal-katekesi. Dan huwa l-kliem li qal Papa Giovanni Paolo II, illum qaddis, meta fis-sena 2001 kien Malta biex imexxi ċ-ċelebrazzjoni tal-beatifikazzjoni ta' Nazju Falzon flimkien ma' ta' Jun George Preka u Adeota ta' Pisani. U huwa l-kliem li urina kif dan il-beatu illi għex f'epoka differenti għandu ħafna xejdinna wkoll għal ħajja tagħna llum. Nazju Falzon twilet bħallum fl-1813 u miet bħallum feluq sninu fl-1865. Kien żmien differenti. Imma baqa' magħruf għall-ħidma tiegħu ta' katekesi b'mod speċjali fost is-soldati u l-Baħrin Ingliżi li kienu stazzjonati għaw Malta. Kellu din il-ħeġġa biex lil dawn ħafna minnhom ma kinux kattoliċi
jgħinu biex jersqu lejn il-fidi kattolika. U kien jagħmel dan bid-dialogu magħhom, xi ħaġa mhix daqshekk komuni dak iż-żmien, bid-dialogu li allura jgħinhom jinteressa ruħu wkoll fil-ħajja tagħhom u fl-istess waqt iressaqhom għal fidi kattolika. U biex jagħmel dan, Nazio Falzon għamel għażla. U kien studja l-liġi, kien avukat, imma għażel illi ma jimxix f'din il-professjoni li kienet ukoll kienet tkun ħaġa sabiħa, imma għażel illi jidħol minflok għal din il-ħidma ta' katekesi bħala kieriku. Għażel ukoll li ma jsirx saċerdot. Tnejn minħutu saru saċerdoti. Imma għażel li jibqa' kieriku katekist. U f'din l-għażla tiegħu kien tant ta' xhieda sabiħa li n-nies kienu jaraw fih mhux biss dik l-enerġija imma wkoll ħafna ferħ u paċi. U għamel ħafna ġid speċjalment bil-kelma tiegħu u wkoll bix-xhieda li ta'. Min fejn kien iġib il-forza, il-qawwa għal din il-ħidma tiegħu Nazio Falzon. Papa Giovanni Paolo II, propju meta kien Malta għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-beatifikazzjoni, fisser dan qal illi kien iġib il-qawwa tiegħu Nazio Falzon mill-Ewkaristija, mill-imħabba li Ġesu speċjalment kien jagħmel ħafna ħin quddiem it-tabernaklu quddiem Ġesu u hemm jirċievi din il-qawwa. Kif ukoll mill-imħabba lejn Omna Marija u talba tar-Rożarju u koll lejn San Giuseppe. Dawn kienu lejjun prinċipali li minnhom xorob Nazio Falzon u li tawh il-qawwa biex jista' jaqdi din il-missjoni tiegħu hekk sabiħa. U allura għandu messaġġ tajjeb ħafna u rilevanti ħafna għalina l-koll illum. L-ewwel nett li għandna nieħdu bis-serjetà il-katekesi. Katekesi tgħinna biex narfu aktar il-Ġesu, nħobbuh u nibdu u nissaħħu fir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu. U katekesi mhux biss tat-tfal, anke tal-kbar. Aħna nafu kemm hemm bżonn it-tagħlim. L-akbar għadu l-injoranza. Illa li xtamilna vittmi tal-qerq u tal-miżinformazzjoni. Kif kellu anki l-opportunità jispjega l-Papa Franġisku reċentement. Mentri jekk nieħdu bis-serjetà it-tagħlim, allura ikonna eruq sodi anki fil-ħajja tagħna nisranija, formazzjoni li tibnina tassew. Mbagħad Nazio Falzon jurina wkoll kemm importanti li aħna mmorru lejn dawn lejjun li minnhom nixorbu nirċievu l-qawwa, l-imħabba lejn l-Ewkaristija, l-imħabba lejn Omna Marija u lejn San Giuseppe, dawn li lilna se jgħinuna qalb id-diffikultajiet u l-ostakli tal-ħajja. Papa Giovanni Paolo II propju kien spjega wkoll kemm importanti li aħna nsaħħu it-tradizzjonijiet sbieħ li jgħinuna noqorbu lejn Ġesu fil-waqt anki li nippurifikawhom ħalli qatt ma jbeduna minn Ġesu imma jgħinuna naslu għandu u jgħid dan huwa l-mod kif niċċelebraw il-memorja sabiħa ta' dan il-Beatu Nazio Falzon. Ejjew nitolbu l-Mulej illum bl-interċessjoni tiegħu, Mulej għamilna ħbieb tal-Evanġelju, dawwalna bil-kelma tiegħek biex nistgħu tassew nimbnew bħala disċipli tiegħek u nimxu fit-triq it-tajba.
Jew issa nresqu talbiet tagħna lill-Alla waqt li niċċelebraw illum il-Beatu Nazju Falzon mimlijin fidi fl-imħabba tal-Alla lina u nresqulu dawn it-talbiet tagħna. Kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Għatina l-grazzja biex fuq l-eżempju tal-Beatu Nazju inħabirku ħaninaqdu fi knisja waħda taħt raj wieħed nitolbu. Nitolbu għal foqra sabiex isibu fostna bħalma sabu fil-Beatu Nazju min jgħinhom u jfarraġhom nitolbu. Għalina sabiex bħal Beatu Nazju nkunu bil-kelma u bl-eżempju ħabbara u xhieda ta' Kristu għal barranin ta' żmilna nitolbu. Iftakru fil-morda, fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm dawk li qegħdin Malta kif ukoll għall-kura barra minn Malta, nitolbuk mulej biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex intilqahom fi ħdanek tagħti il-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Mulej Alla tagħna l-talb li qed nagħmlulek illum u bl-interċessjoni tal-Beatu Nazju Falzon żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej din l-offerta li l-poplu qaddis tiegħek qiegħed jagħmillek fit-tifkira tal-Beatu Nazju Falzon u għamel bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih qegħdin nieħdu sehem nagħtu eżempji tal-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U qabel ma tela s-sema bagħat lid-dixxipli jgħallmu u jagħmdu lill-ġnus kollha. Imnebbaħ minn dan il-kmand ta' ibnek il-Beatu Nazju għallem lil ħafna. Għallimhom iħarsu dak kollu li ordanna l-mulej Ġesu permezz tal-magħmudija seħħibhom mal-poplu qaddis tiegħek li hu l-Knisja, il-ġisem ta' Kristu t-Tempju tal-Ispirtu Santu għat-tifħir tal-erf tiegħek bla qis. Għalhekk aħna rroddulek ħajr u mal-anġel qaddisin kollha tiegħek intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismawt l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Mbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intelajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu l-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrotulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk u miċċa kontana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, bittaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Beatu Nazju u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla mis-siedi tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek. Ikun li tritint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobża ta' kuljum matina llum. Aħfrinna d-dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib. Iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għas-sliem u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Kristu ħaresni ħata dejjem.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għatina l-għajnuna permessa din it-qarbina mqazza li għamilna biex fuq l-eżempju tal-Beatu Nazju bil-qalb u bl-emil nagħtu xhieda tal-imħabba tal-aħwa u tad-dawl tal-verità bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej. Mulej Alla tagħna int fil-kobor tal-ħina tiegħek tażel minn fost il-bnedmin bħalhom biex iservuhom u jgħinuhom jiksbu u jżommu d-don tal-fidi u l-paċi tiegħek. Aħna niżuk ħajr għall-grazzja li jogħġbok tażel minn fost tal-Maltin lil ħuna Beatu Nazju Falzon li bit-talim u l-ħidma tiegħu kien ta' għajnuna għall-Maltin u s-soldati ta' żmienu. Bit-talb tiegħu ħajkun illum ta' komfort għalina l-Maltin u għal kull min jersaq leħ. Nitolbuk li jekk din ir-rida tiegħek jiġi magħdud fost il-qaddisin tiegħek. Amen. Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum il-Knisja ta' Ġesu fil-Belt fjum il-Festa tal-Beatu Nazju Falzon immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Infakkarkom li min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta li fih id-diskorsi kif ukoll diversi ritratti jista' jordnaw online fuq store.newsbook.com.mt. Nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.
Aħna uniċċelebraw illum il-Beatu Nazio Falzon li tant ħabbrek għal katekezi nofru dan ir-Rożarju għal katekisti kollha f'pajjiżna. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna smat tal-btana jina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Ibben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna li kismat tal-btana dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or ta' Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru lill-Ibben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Sima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Sima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. Kull ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid inti kif fis-sema jda fl-art. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu.
Sima dik Marija bi grazia mimlija l-muri mija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sima dik Marija bi grazia mimlija l-muri mija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sima dik Marija bi grazia mimlija l-muri mija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sima lik Marija bi grazia mimlija l-muri mija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sima lik Marija bi grazia mimlija l-muri mija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sima lik Marija bi grazia mimlija l-muri mija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sima lik Marija bi grazia mimlija l-muri mija birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sima lik Marija bi grazia mimlija l-muri mija birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sima lik Marija bi grazia mimlija l-muri mija birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarista minna tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misseru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-muri mija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bi grazia mimlija l-muri mija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sima lik Marija bi grazia mimlija l-muri mija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sima lik Marija bi grazia mimlija l-muri mija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sima lik Marija bi grazia mimlija l-muri mija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sima lik Marija bi grazia mimlija l-muri mija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sima lik Marija bi grazia mimlija l-muri mija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sima lik Marija bi grazia mimlija l-muri mija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sima lik Marija bi grazia mimlija l-muri mija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sima lik Marija bi grazia mimlija l-muri mija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana
dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern. Kun ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turuframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missilna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispiritu Santu. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem, jistriħu huma fil-paċi. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinita qaddisa Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza 14 bejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-ħnina, tal-grazzja ta' Alla, muxebba, mit-tama, l-iżjed safja, l-iżjed nadifa, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-parir it-tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħniena, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mela ta' qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tieba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka tar-rab tal-ġdida, bib tas-sema, kewba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, kien tal-midinbin, farax tal-migranti, farax tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-appostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla minn l-ewwel teba', sultana mtella s-sema, sultana tal-Rożarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Itlob għalina qaddisa u Alla. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba li San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażin Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra
li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, San Sebastian Martri, Santu Rocco, San Paul Missirna, San Publiu, San George Preka, Beatu Nazio Falzon, Beata Addiodata Pisani, intom qaddisin protetturi tagħna. Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug dorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.